Tkompleti kl-ettider bħala rankatura pozittiva l-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Dan hekk kif l-aħħar sħariġ kummissjonat mill-Gazzetta Malta Today ikompli juri żieda fil-fiduċja tal-elettorat fil-waqt li kemm il-Partit Laburista kif ukoll il-mexxej Robert Abela komplew inaqsu mill-appoġġ meta mqabbel ma l-aħħar sħariġ ta' Jannar. Għall-Bernard Grech dan huwa l-aqwa riżultat minn meta kien elett kap tal-Partit Nazzjonalista f'Ottubru li għadda u d-distak bejn iż-żewġ mexxejja u ta' 6.6 punti perċentwali l-inqas distak mill-aħħar elezzjoni ġenerali l-hawn. Għalkemm iż-żieda għall-Bernard Grech u tnaqqisa Robert Abela kienu marġinali jidher li qed tifforma trend għaż-żewġ mexxejja u fid-direzzjonijiet opposti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tikompli jżid fl-appoġġ fil-waqt li Robert Abela issa ilu jitlef appoġġ u fiduċja sa minn Novembru. Fil-waqt li ż-żewġ partiti naqsu l-appoġġ, it-tnaqqis tal-Partit Nazzjonalista kien wieħed marġinali u t-tnaqqis tal-Partit Laburista kien ta' 1.1% meta mqabbel ma' xahar ilu. F'termini ta' voti, d-distank bejn iż-żewġ partiti bħalissa niżel 1000 titanqas minn 24,000 vot. Anke l-istħarriġ ta' torċa li ħareġ il-ġimgħa li għaddiet wera xejriet inkoraġġanti għall-Partit Nazzjonalista bil-kap Bernard Grech ikompli jżid fl-appoġġ. Mill-aħħar sħarriġ li sar f'Ottubru mit-torċa l-kap tal-Partit Nazzjonalista żied 9% fil-fiduċja li gawti fost in-nies. Din iż-żieda kienet waħda rekord. Jien li Bernard Grech qiegħed jitplura jirkupra mod ta' voti li huma l-core vote tal-Partit Nazzjonalista. Nakollu huwa riżultat ta' tiġdid ikkaratterizza l-ewwel xhur tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, ħidma intensiva li qed tissaraf f'paġna ġdida għal pajjiżna.